Naqset b'95% lista ta' stennija ta' pazjenti li kienu ilhom jistennew biex isirilhom operazzjoni għal aktar minn sena u nofs. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne meta żar lil ħaddiema li nhar ta' Ħadd jidħlu x-xogħol biex isiru l-operazzjonijiet. Miżura li tnediet sena ilu u kienet kruċjali biex il-lista ta' stennija tonqos drastikament. Fil-fatt fi żmien sena fil-ħdud biss saru mal-2500 operazzjoni. Ammont li taffa sew mill-lista ta' stennija li din l-amministrazzjoni sabet ma' wiċċa minn gvern nazzjonalista. Meta tlajna fil-gvern fl-2013 sibna il-fuq minn 28,000 ruħ jistennew l-operazzjoni. Ħafna minnhom kienu jistennew għal snin twal. Aħna mal-ewwel bdejna naqsuhom tant li l-lista ta' stennija issa naqset biżjed minn nofs, imma aktar minn hekk naqqasna b'aktar minn 90%, infatt kważi 95% dawk il-pazjenti li kienu ilhom jistennew għall-operazzjoni aktar minn sena u nofs. Fil-fatt illum għandna nqas minn 1000 ruħ jistenna l dan l-ammont ta' żmien. Fearne żied li fil-waqt li l-gvern kellu jagħmel tajjeb għas-sitwazzjoni li ħa minn gvern preċedenti, fl-istess waqt indirizza żieda u t-talba tal-operazzjonijiet tant li f'Marzu ta' din is-sena saru 4,938 operazzjoni, medja ta' 160 operazzjoni kuljum. Dan ifisser żieda ta' 10%. Riżultat li fl-istess waqt ifisser li l-pazjenti qed igawdu mid-drittijiet kif stabbiliti fil-Patients Charter li nieda dan il-gvern biex ikunu mħarsa b'serjetà id-drittijiet tal-pazjenti.